L-għodwa tajba u merħba bikom għal din il-Polza tal-Subien għall-għażla ta' skola fil-Form 1 fl-Iskejjel tal-Knisja. Illum huwa t-8 ta' April u santellaw din il-Polza. Nirringrazzjakom tal-li tinaqdu magħna u segwu dina il-Polza. Issa nibdew billi nagħmlu talba ċkejkna wara nagħmel introduzzjoni fejn nispjega kif wasalna hawnhekk u se nagħmlu llum u xi jmiss wara, u wara nibdew nistgħu nirċievu wkoll it-telefonati minn għandkom, tistgħu tibdew iċċemplu fuq 79252965 inwieġbu għall-mistoqsijiet li intom tagħmlulna u wara nibdew intellaw il-Polza. Għalhekk nibdew billi nitolbu ftit flimkien. Fl-isem tal-Missier u tal-Ibn tal-Ispiritu Santu. Amen. Qegħdin fil-ġimgħa mqazza, illum huwa l-4 ta' Tniebri, hekk kien magħruf fil-passat. L-4 ta' Tniebri tfisser l-4 ta' dlamijiet. Tfakkar fir-rebħa momentanja ta' xitan, ta' Ġuda fuq il-qawwa u l-rebħa ta' Ġesu Kristu. Id-dinja bħalissa wkoll għaddejja minn mumenti ta' dlamijiet, minn mumenti ibsin, mumenti ta' sofferenza u ta' mewt u ta' diffikultajiet u anka ta' skumdità li konna noqogħdu ħafna drabi fi djarna u noqogħdu mbedin mill-eżiż tagħna u min-nies l-oħra kollha. U anka nbidlu r-rutina tal-ħajja tagħna u anka tax-xogħol tagħna. Huwa mument qiebes għal kulħadd u xi wħud ibatu iktar mill-oħrajn. Hemm jinsab ukoll nieqes mill-bżonnijiet ta' kuljum anka fejn jiekol u fejn joqgħod, fejn isewwa. Għalhekk f'dan il-mument qiebes, f'dan il-lejl ta' dlamijiet tad-dinja kollha, ninaqdu flimkien inkunu viċin ta' xulxin, mhux fiżikament imma permezz tal-imħabba tagħna għal xulxin, billi niftakru f'xulxin, inkunu ġenerużi ma' xulxin u nitolbu għal xulxin. Nixtieq li anke f'dan il-mument diffiċli nitolbu lil Mulej Alla biex jgħinna mis-sema. Nixtieq li nitolbu wkoll għal dawk kollha li qegħdin fuq il-front line, li speċjalment dawk li qed jaħdmu fl-isptarijiet, tobba, infermiera, carers, eċetera, dawk li qed iżommu l-ordni pubbliku u dawk kollha li qed jagħtu xi servizz sabiex ngħaddu qawwin u sħaħ minn din il-burraxka. Nitlob ukoll għalikom ilkoll qegħdin issegwuna u għat-tfal tagħkom, aħna permezz ta' din il-Polza u intom ukoll qed inħarsu l-quddiem lejn mument fejn dan il-mument ta' dlam ikun għadda wkoll. U nerġgħu lura għal ħajja kif nafu aħna fejn nikbru nitalmu u nifirħu u ngħixu kif il-Mulej Alla jixtieqna. Għalhekk nitolbu issa lil Sidna Marija sabiex tħarisna mis-sema hekk kif ħarset il-familja mqazza u speċjalment il-bina Ġesu u kif kienet ukoll ma' ġenbu fil-mument qiebes tiegħu mhux biss fit-tiġ ta' Kana imma anka meta kien imsallaf fuq is-salib. Nitolbuha biex tkun magħna wkoll f'dan il-mument qiebes għal kulħadd. Nitolbu flimkien. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlab għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Ġesu, Ġuseppi, Marija jitolbu għalina. Fl-isem tal-Missier u tal-Ibn tal-Ispiritu Santu. Amen. Mela kif għadna fil-bidu aħna qegħdin miġburin hawnhekk dolodu intom fid-djar tagħkom quddiem l-screens u aħna f'dan l-istudio tal-Wi Media sabiex intellaw il-Polza tal-Għażla għal skola tal-Subien fis-sekondarja għal Form 1. Tajjeb. Mela, il-ġimgħa l-oħra tellajna il-Polza ta' parteċipazzjoni u minn fost dawk kollha li ħadu sehem f'din il-Polza l-ewwel kellhom ikunu l-ewwel 75 li jieħdu f'din il-Polza tal-lum. Konna għamilna n-numru ta' 75 għaliex kellna żewġ twins li kienu bil-possibilità li jiġu fost dawn wieħed minnhom li daw it-tnejn jiġu fl-ewwel minn daw il-75 u għalhekk kienu jistgħu jdaħħlu lil ħuthom it-twins it-tnejn l-oħra. Konna rfajnilhom post daw it-twins li kellna qed jieħdu sehem fil-Polza l-erba' li huma ħadd minnhom ma ġie fost daw il-75 għalhekk il-numru ta' 75 żdied għal 77. Għalhekk żdiedu t-tnejn li kien imisshom wara u ġew infurmati wkoll b'dan l-iżvilupp. Mela għandna l-ewwel 77 li ħadu sehem fil-Polza ta' partiċipazzjoni, ħajħdu sehem fil-Polza tal-lum, għandna wkoll applikanti li ġejjin minn skola bla kontinwità,
li huma prinċipalment mill-iskola ta' Teresa Nuzzo u mill-iskejjel primarji ta' St. Francis, u għandna wkoll xi tfal Subien li l-ġenituri jaħdmu fi skola tal-Knisja però li hija tal-bniet, u għalhekk peress li huma Subien ma jistgħux imorru fl-iskola tal-bniet, u għalhekk huma tieħdu sehem ukoll f'din il-Polza li ħantellaw illum. B'kollox għandna total ta' 183 parteċipant, sewa 183 parteċipant. Il-lista ta' dawn il-parteċipanti ġiġa tellajnija ilna xi ftit ġranet li tellajnija fuq il-website qegħdin kollha imniżlina ma' sodisfazzjon ta' kulħadd. Tajjeb, u issa intellaw il-Polza biex naraw kif min se jagħmel l-ewwel għażla, t-tieni għażla, t-tielet u nibqgħu sejrin hekk sal-aħħar wieħed. Li huma l-iskejjel li se jgħażlu minnhom. L-iskejjel li se jgħażlu minnhom huma St. Albert, the Great, il-Belt, San Luigi, St. Aloysius, Ġobir Kirkara, De La Salle ġewwa il-Birgu, St. Dominic Savio ġewwa Haddingli, St. Elias ġewwa Santa Venera, St. Michael ġo Ħal-Ormi u Stella Maris il-Gżira. Dawn huma l-iskejjel li qed joffrulna l-postijiet. U kif diġà il-dawk kollha li ħejdu sehem fil-Polza tal-lum għandna posta lihom kollha f'dawn l-iskejjel. Sintendi wieħed jagħżel imbagħad skont meta jmissu. Din meta ħanagħmlu l-għażla kif se nimxu llum intellaw il-Polza, barra li intom issegwuha fuq il-video fuq l-internet issa fuq l-screens tagħkom, għada ntellaw il-lista wkoll ta' kif tellaw illum il-parteċipanti ntellawha fuq il-website knisja.mt jew church.mt, dejjem fitxu il-paġna tal-iskejjel tal-Knisja, Church Schools page, u hemmhekk issibu l-listi kollha, l-informazzjoni kollha li għandha x'taqsam mal-proċess, ir-regolamenti, il-polots li għaddew, il-press releases li ħriġna, ċirkularijiet li ħriġna, issibuhom kollha hemmhekk organizzati. Wieħed dejjem jista' jikkonsulta magħhom u jkun jaf x'inhu jsir. Dwar l-għażla ta' skola kif għattilkom ħanittrażmettuha live, nippjanaw li nagħmluhom f'Mejju u beħsiebna nippubblikaw id-dati tal-għażla ta' skola fl-20 ta' April. Fl-20 ta' April fuq dina il-paġna tal-iskejjel tal-Knisja fuq knisja.mt issibu d-dati ta' kif ta' meta se jsiru dawn meta intom se tagħmlu l-għażla tagħkom. F'dan iż-żmien ħafna minnkom kienu jsiru l-Open Days u kontu iżuru l-iskejjel u taraw u saqsu titkellmu mal-kapijiet u mal-allima u mal-istudenti tal-iskejjel. Anka waqt il-proċess stess tal-għażla kien ikun hemm preżenti l-kapijiet tal-iskejjel u kontu tistgħu saqsuhom l-informazzjoni li intom teħtieġu. Pereżempju dwar transport, il-ħinijiet tal-iskola, l-għażliet li wieħed jista' jagħmel li għandu fil-Form 1, li għandu fil-Form 3, eċetera, eċetera. Din id-darba dan mhux se jkun possibbli, però l-bieraħ kont flaqa mal-kapijiet tal-iskola u tkellimna kif dan forsi nistgħu nagħmlu l-istess ħaġa ma b'mod differenti u bilna li min se jibgħat jagħmel xi video clip jew xi audio clip u ntellgħu fuq l-internet fl-istess paġna skejjel tal-Knisja, min forsi jorganizza laqa online magħkom u tkunu tistgħu jagħmel preżentazzjoni u jkun jista' jwieġeb il-mistoqsijiet tagħkom, min se jipprepara xi dokumentazzjoni u aħna nibgħatuhilkom. Tajjeb għalhekk ħanippruvaw b'xi mod jew ieħor nikkomunikaw magħkom u dana. Qed niġbru għandna ħafna wkoll l-emails ta' ħafna minnkom. Fil-ġranet li ġejjin sa nċemplu lil dawk li m'għandniex l-email tagħhom sabiex nitolbuhom u jagħtuna email indirizz elettroniku, sewwa email address. Ħalli aħna nkunu nistgħu nibatulkom l-informazzjoni li kemm li għandha x'taqsam mal-iskejjel u anke dwar il-proċess tal-għażla sabiex intom dejjem tkunu informati aħjar. Prattikament dik hija l-informazzjoni prinċipali li xtaqt ngħidilkom illum. Hekk kif nibdew ntellaw il-Polza, tkunu tistgħu iċċemplu mhux fuq is-7925 imma fuq numru ieħor ħalli ma nfixklux dak il-mobile qiegħed hawnhekk preżenti fl-istudio, imma tkunu tistgħu iċċemplu fuq is-79990224 dan kif tajt, tistgħu iċċemplu fuq ukoll u mbagħad naraw x'mistoqsijiet kellna. Issa tista' tinfetaħ il-kaxxa fejn għandna l-polozz ħalli jibda ddur l-urna u min-naħa l-oħra naraw x'daqsxejn x'mistoqsijiet kellna.
Ma kenniex mistoqsijiet. All right, mela, sakemm tinfetaħ il-kaxxa li fiha il-polots, nispjega domanda li kultant ikonna. Kif ħanamlu jekk ikonna tal-aħwa? Tal-aħwa li qed jipparteċipaw f'livelli differenti. Per eżempju, ikonna tifel li qed japplika fil-Form 1 u għandu ħuħ qed japplika wkoll fil-Year 1, jew fil-Kinder 2, jew fil-Year 1, jew fil-Kinder 1. Mela, jekk l-iskola li huwa jażel issa fil-Form 1 għandha dħul għandha l-postijiet vojta wkoll fil-Year 1, allura ħanati eżempju, per eżempju, Stella Mares, per eżempju, jew Della Sal, jekk it-tifel il-kbir tal-Form 1 jidħol f'waħda minn dawn l-iskejjel, iż-żgħir li jista' jidħol li japplika għal Year 1 jista' jidħol ukoll fl-istess skola ta' ħuħ, japplika l-kriterju tal-aħwa u jidħol f'Della Sal jew Stella Mares skont fejn jkun daħal ħuħ. Ma jistax imur fi skola oħra, jrid imur fl-istess skola tal-istess entità reliġjuża. Sewwa? Dak huwa l-proċess li nimxu bih. Ovvjament irid ikun hemm dejjem post vojt u l-iskola, pereżempju, jekk it-tifel daħal Stella Mares u żgħir huwa fil-Kinder 2, Stella Mares ma tiftaħx Kinder 2 laqas Della Sal, allura ma jistax jidħol hemm, irid jistenna mbagħad sena oħra u japplika bil-kriterju tal-aħwa. Fil-qasir dak huwa nara li l-estew hawnhekk nistgħu nibdew indawru l-urna u nibdew intellaw il-polots waħda waħda. Ħanilbessa xejn nuċċali għax tgħinni fil-vista, nofs għajnejja. 5585 Kawki Tristan. 1416 Camilleri Bauman Luke. 9100 Paris Jacob. 2680 Farrugia Randon Robert Paul. 1397 Abdella Jaden. 1476 Ajus Mattias. 9039 Borch Nathan. Għandu ħuħ japplika fil-Kinder 2. 1439 Psajla Miguel. Għandu ħuħ japplika fil-Kinder 1. 5540 Karl Mallija. Għandu uħtu japplika fil-Year 1. 5602 Kawki Isaac. 1411 Cardona Sven. 2871 Camilleri Isaac. Ħanerġa' naqra l-aħħar 12 li għadhom kif telgħu, nibda minn number 1, il-wieħed Kawki Tristan, it-tieni 2 Camilleri Bauman Luke, it-tielet third Paris Jacob, number 4 il-raba Farrugia Randon Robert Paul, il-ħames fifth Abdullah Jaden, sixth is-sitta huwa Ajus Mattias. Mela, issa naraw is-seba' wieħed ukoll li huwa number 7 Nathan Borch. Number 8 it-8 huwa Psajla Miguel. Number 9 id-9 huwa Mallija Karl. L-10 10th huwa Isaac Kawki. 11th il-11 huwa Sven Cardona. 12th it-12 huwa Camilleri Isaac. Il-number 13 huwa 9009 Degwara Zak.
9135 Aquilina Sven. 5544 Spiteri Kamen. 9104 Muscat Luca. 81 Grek Mallia Neil. 9008 Golino Fabio. 1472 Cordina Dian. 1480 Al Moah Kalamatta Yosef. 2538 Kassar Kiran. 2513 Fleri Rafael. Yo Rafael. 5688 Farrugia Nathan. 1448 Tanti Benjamin. 13 se nerġa' naqra l-aħħar 12 li għadna kif tellajna. Il-13 huwa Zak Dagwaram. Il-14 number 14 Aquilina Sven. Il-15 il-15 huwa Spiteri Kamen. Il-16 il-16 huwa Luka Muscat. Il-17 il-17 huwa Grek Mallia Nil. L-18 il-18 huwa Golino Fabio. 19 il-19 huwa Cordina Dian. Il-20 l-20 huwa Al-Mawah Kalamatta Yosef. 21 Kassar Kiran. 22 Fleri Rafael. 23 huwa Farrugia Nathan. Il-24 l-24 Tanti Benjamin. Sa naqraw il-25 minnu li huwa l-1471 Karwana Nick li għandu ħuħet japplika fil-Year 1. 9005 Holt Liam Edward. 1475 Asa Julian. 2803 Patch Juan. 2510 Baird Nicholas. 2509 Abela Dylan. 2514 Flores Jake. 9036 Kurmi Buttigieg Kane. 9143 Farrugia Luigi. 1431 Shwirep Dylan. Yo Dylan. 9191 Vella Marcus. 2880 Zammit Daniel. Ħanaqraw l-aħħar 12 li għadna kif tellajna, nibdew mill-25 il-25 li huwa Karwana Nick. Il-26 il-26 huwa Holt Liam Edward. Il-27 il-27 huwa Julian Asan. 28 28 huwa Patch Juan. Il-29 il-29
huwa Bird Nicholas. It-30, it-30 huwa Abela Dylan. Issa ngħaddu għat-31. 31 huwa 31st huwa Jake Flores. It-32, 32 huwa Kane Kurmi Buttigieg. It-33, 33 Luigi Farrugia. It-34, l-34 Dylan Schwireb. 35, 35 huwa Vella Marcus. It-36, is-36 huwa Zammit Daniel. Issa ħanaqraw is-37 li għadna kif tellajna issa li huwa it-2933 Lovegrove Cole. 5732 Galia Jean Paul. 5548 Xiberras Denzel. 2609 Gafa Thomas. 1423 Debono Ryan. 9103 Zerafa Kiran. 1134 Mizurati Abdel Karim. 9174 Anyanwu Etan Ugo Chukwuwu. 5642 Spiteri Melvik. 1410 Kutayer Jacob. 5543 Zammit Kerik. 2760 Ajus Jake Esprit. Nerġa' naqra l-aħħar 12 li għadna kif tellajna. Ħanibda mit-37 is-37 li huwa Cole Lovegrove. It-38 38 huwa Galia Jean Paul. 39 39 huwa Denzel Xiberras. L-40 40 huwa Gafa Thomas. 41 il-41 Ryan Debono. 42 42 huwa Zerafa Kiran. Il-43 43 huwa Mizurati Abdel Karim. 44 l-44 huwa Anyanwu Etan Ugo Chukwuwu. 45 45 huwa Spiteri Melvik. Is-46 46 huwa Kutajar Jakim. 47 is-47 huwa Zammit Kerik. Il-48 48 Ajus Jake Esprit. Sa naqraw dak li għadu kif tela issa. 9119 Kutajar Jacob John. 1470 Ajus Dean. 1413 Borch Bonaci Elia John. 2719 Kurmi Isaac. 5556 Abela Jerome. 9081 Attart Pulucino Matteo. Għandu ħuħet japplika u kol fil-Kinder 2. 9196 Sapiano Jamie. 26
210 Gambin Andrea. 2626 Guder Ethan. 2865 Muscat Jaden. 5618 Mikallef Matthew. 9004 Mifsud Gabriel Mifsud. Ħanerġa' naqra l-aħħar 12 li għadna kif tellajna, sa nibda mill-49 49 li huwa Kutajjar Jacob John. 50 il-50 huwa Aġus Din. 51 51 huwa Borġ Bonaci Elija John. 52 52 huwa Isaac Kurmi. 53 53 Jerome Abela. 54 54 huwa Attart Pulucino Matteo. Bat issa jmissna il-55 55 li huwa Sapiano Jamie. 56 56 huwa Gambin Andrea. 57 57 huwa Guder Ethan. 58 58 huwa Jaden Muscat. 59 59 huwa Mikallef Matthew. Is-60 is-60 huwa Mifsud Gabriel. Inkomplu bil-Polza u issa tela number 1451 Paċ Kelden. 1488 Mikallef Gabriel. 2571 Sawyer Carl. 2725 Attart Bradley. 5616 Mayo Daniel. 9080 Abela Neil. 1396 Celia Jacob. 5527 Karabot Zachary. 5625 Farrugia Carlisle. 9042 Bogdan Victor. 84 Camilleri Jonathan. 9162 Copperstone Benjamin Joseph. Nerġgħu naqraw l-aħħar 12. Għanna l-61 il-61 li huwa ta' Paċ Kelden. 62 62 Gabriel Mikallef. 63 63 għanna il-Sawyer Carl. 64 64 huwa Attart Bradley. 65 65 Mayo Daniel. 66 għanna l-Labela Neil. 66. Issa naqraw 67 67 u 67 huwa ta' Celia Jacob. 68 68 huwa ta' Karabot Zachary. 69 69 huwa Farrugia Carlisle. Is-70 70 huwa Bogdan Victor. Il-71 71 huwa ta' Camilleri Jonathan. 72 72
u ta' Copperstone Benjamin Joseph. Nista' nkomplu bin-number 73 li huwa ta' 9090 Formosa Sven għandu oħtu tapplika wkoll fil-Form 1. 9132 għandna lil Vella Jacob. One, 3, 4, 5, Celia Keen. 1, 4, 3, 5, Zamit Zach. 2, 5, 8, 0, Baldacchino Nathan Joseph. Għandu ħit japplika wkoll fil-Year 1. 2, 9, 6, 6, Mayo Liam Cody. 83, Mikallef Deandre. 1432, Vella Galia Neil. 1469, Bonici Nathan. 2572, Bedzina Jaden. 5629, Farrugia Sven. 1489, Mazzelli Benjamin Michael. Nerġa' naqra l-aħħar 12, nibda mis-73, 73 li huwa Formosa Sven. 74 l-74 huwa Jacob Vella. 75, 75 huwa Celia Keen. 76, 76 huwa Zach Zammit. 77, 77 huwa Baldacchino Nathan Joseph. 78, 78 huwa Mayo Liam Cody. Issa jmissna 79, id-79 u d-79 huwa Mikallef Deandre. It-80, 80 huwa Vella Galia Neil. 81, 81 Bonici Nathan. 82, 82 huwa Bedzina Jaden. 83, 83 huwa Farrugia Sven. 84, 84 huwa Mazzelli Benjamin Michael. Issa ħantellaw l-85, il-85 li huwa il-1434 Portelli Luca li għandu oħtu tapplika wkoll fil-Kinder 1. Il-98 Greg Caden. 1366 Spiteri Keen. 1441 Shriha Jamie. 1353 Montebello Samuel. 9192 Pisani Luca Blazei. 2545 Samut Jake. 2905 Mitzi Luca. 9106 Camilleri Luke. 2683 Porter Sean. 5586 Kassar Kyle. 5589 Camilleri Jake Anthony. Issa ħanaqra l-aħħar 12 li għadna kif rajna u sa nibda minn number 85 85 li huwa Luca Portelli. Wara jiġi l-86 86 Greg Caden.
87 huwa Keen Spiteri. 88 88 Shriha Jamie. 89 89 Montebello Samuel. Id-design 90 huwa Pisani Luka Bladzej. Sanaddu għan 91 il-wieħed u design u l-wieħed u design huwa 91 huwa Sammut Jake. It-tnejn u design 92 huwa Mitzi Luka. 93 it-tlieta u design huwa Camilleri Luke. 94 l-erba u design huwa Porter Sean. Il-95 5 u design huwa Kassar Kyle. Is-sitta u design 96 huwa Camilleri Jake Anthony. U 97 għadu kif tela issa huwa dak li għandu n-number 1358 Anthony Muscat li għandu ħuħu kol it japplika fil-Form 1. Għanna l-1474 Lautir Luka li għandu oħtu it applika fil-Kinder 1. 9089 Farrugia Gianluca. 1022 Pauling Sebastian. 1440 Spiteri Buzuttil Sven. Għandu ħet japplikaw fil-Kinder 1. 40 Saliba Samuel. 9059 Moschetti Luca. 2630 Porch Ryan Joseph. 5550 Schemberi Nicholas. 9105 Formosa Elias. 2505 Aquilina Isaac. 9070 Nicole Kim għandu oħtu qed tapplika fil-Form 1. Nerġa' naqra l-aħħar 12 li għadna kif tellajna, nibda minn 97 is-7 u design li huwa ta' Muscat Anthony. 98 8 u design huwa tal-Awtir Luka. 9 u design 99 huwa ta' Farrugia Gianluca. 100 il-100 huwa ta' Pauling Sebastian. 101 101 huwa ta' Spiteri Buzuttil Sven. Saliba il-102 102 huwa ta' Samuel Saliba. Se naqraw il-103 103 u l-103 huwa ta' Moschetti Luka. Il-104 104 huwa ta' Porch Ryan Joseph. 105 105 huwa ta' Schemberi Nicholas. 106 106 huwa ta' Formosa Elias. Il-107 107 huwa ta' Isaac Aquilina. Il-108 108 huwa Nicole Kim. Issa ngħaddu għal 109 u l-109 huwa tal-1430 Aquilina Kuljon. 1438 Zammit Caden. 9041 Kakia Andrea. 1121 Vassallo Tanti Sven. 93 Greg Gabriel u għandu ħuħet japplika fil-Kinder 2. 2613 Vella Kiron. 9013 Kirkop Jaden. 9044 Camilleri Dejan.
2681 Sherry Kyle. 1114 Borch Rafael. 9017 Xiberras Miguel. 1403 Azzopardi Jerome. Nerġa' naqra l-aħħar 12 li għadna kif tellajna, nibda bil-109, 109 huwa Kuljon Aquilina. 110, 110 huwa Caden Zammit. 111, 111 Andrea Kakija. 112, 112 huwa Vassallo Tanti Sven. 113, 113 huwa Gabriel Grek. 114, 114 huwa Vella Kiron. Se naqraw ukoll il-115, 115 u l-115 huwa Kirkop Jaden. 116, 116 Camilleri Dejan. 117, 117 Kyle Sherry. 118, 118 huwa Rafael Borch. 119, 119 huwa Xiberras Miguel. 120, 120 Azzopardi Jerome. Issa dak kif tela il-121 li huwa il-numru 5587 Borch Samuel. 5549 Caruana Denzel. 5532 Montebello Jaden. 2747 Meli Julian. 1425 Darmanin Mattias. 5607 Kakia Dale. 2574 Ketkuti Zayden. 1279 Muscat Zoen. 1442 Greg Denzel għandu uħtu għat-tapplika fil-Form 1. 1359 Isaac Muscat għandu uħt japplika fil-Form 1. 5604 Kumbo Dassier għandu uħtu għat-tapplika fil-Kinder 2. 1449 Psajla Caden. Nerġa' naqra l-aħħar 12 li għadna kif tellajna, nibda bil-121, 121, 121 li huwa ta' Samuel Borch. 122, 122, 122 huwa ta' Denzel Caruana. 123, 123 huwa ta' Montebello Jaden. 124, 124, 124 huwa ta' Meli Julian. 125, 125, 125 huwa ta' Mattias Darmanin. 126, 126, 126 huwa ta' Kakija Dale. Issa jmiss il-127 u l-127 il-127 huwa ta' Zaydin Ketkuti. 128, 128 huwa ta' Zoen Muscat. 129, 129 huwa ta' Denzel Grek. 130, 130 huwa ta' Isaac Muscat. 131, 131 huwa ta' Kumbo Dassier. 132, 132 huwa ta' Psajla Caden. Issa kif tela wkoll il-132 li jġib il-numru 2861 Bonnici Andrej għandu uħtu għat-tapplika fil-Year 1. 2730 Zara Luka.
5637 Zammit Mallija Zenrik. 9079 Portelli Jake għandu ħuħ japplika fil-Kinder 1. 1486 Grima Alexander. 9022 Farrugia Giuseppe. 2564 Malani Andrew. 2668 Petkovic Boris. 9151 Fenek Gabriel. 9193 Harrison Craig għandu ħuħ equality applika fil-year 1. 2557 Mitzi Isaac. 2736 Chantar Mattias. Nerġa' naqra l-aħħar 12 li għadna kif tellajna, nibda bil-133, 133, 133 Bonnici Andrej. 134, 134, 134 Luca Zara. 135, 135, 135 huwa Zammit Mallija Zendrik. 136, 136 huwa Portelli Jake. 137, 137 huwa Grima Alexander. 138, 138, 138 huwa Farrugia Giuseppe. U l-139, 139 huwa Malani Andrew. 140, 140 huwa Petkovic Boris. 141, 141 huwa Fenek Gabriel. 142, 142 Harrison Craig. 143, 143 Mitzi Isaac. 144, 144 huwa Chantar Mattias. Issa jmiss il-145 li huwa il-number 9169 Bajjada Timothy Paul. Ta' waraj huwa l-5638 Zammit Zeloden. (9069) Abela Kyle. 9159 Karwana Isaac. 9082 Kurmi Sam. 1479 Ancilleri Jaden Manuel. 5623 Mikallef Alexander. 1473 Borch Gabriel. 2671 Pirotta Gilmore. 1426 Farrugia Denzen. 9155 Mercia Thomas. 5530 Karabot Zek. ħanerġa' naqra l-aħħar 12 li għadna kif tellajna, sa nibda mill-145, 145 li huwa ta' Bajjada Timothy Paul. 146, 146, 146 Zammit Zeloden. 147, 147, 147 Abela Kyle. 148, 148
huwa Isaac Caruana 149 149 149 huwa Sam Kurmi 150 150 150 Ancilleri Jaden Manuel. Il-151 huwa il-151 Mikallef Alexander. Il-152 152 Borch Gabriel. 153 153 huwa Pirotta Gilmore. 154 154 huwa Farrugia Denzel. 155 155 huwa Merċiqa Thomas. 156 156 huwa Karrabot Zek. Issa jmiss il-157 li huwa il-number 1487 Desira Aiden. 1360 Mikallef Alek għandu uħet japplika fil-Kinder 2. Batanna l-9043 Sherry Chasson. 1348 Brinkat Frigieri Luca. 1495 Slater Thomas. 1424 Mikallef Melchior. 1452 Zammit Kejlon għandu ħuħet japplika fil-year 1. 2809 Fennec Isaac Cruz. 1490 De Gabriele Isaac. 2586 Gravino Glenn. 5598 Muscat Jake. 1414 Aquilina Daniel. Nerġa' naqra l-aħħar 12 li għadna kif tellajna, ħanibda mill-157 157 157 Desira Aiden. 158 158 158 Alek Mikallef. 159 159 159 Chasson Sherry. 160 160 160 Brinkat Frigieri Luca. 161 161 Slater Thomas. 162 162 162 Mikallef Melchior. U l-163 163 huwa Kejlon Zammit. 164 164 huwa Fennec Isaac Cruz. 165 165 huwa De Gabriele Isaac. 166 Gravino Glenn. 167 167 huwa Muscat Jake. 168 168 huwa Daniel Aquilina. Nkomplu bil-169 li huwa il-1481 Vella Mauro. 2902 Mifsut Luke. 1408 Grek Yannick. 2647 Camilleri Gabriel. 1422 Mikallef Gabriel. 2864 Patch Christopher. 2669 Kassar Julian.
1226 Vella Samuel. 5599 Karabot Liam. 1169 Magro Jake. 2770 Bujeya Luca. 1394 Borch Isaac. 2738 Dalli Matthias James. 2924 Zammit Jake. 2867 Zak Sant u li huwa l-aħħar wieħed. Nerġa' naqra dawk l-aħħar li għadni kif tellajt, li tellajna. Huwa l-169, 169, 169, Mauro Vella, 170, 170, 170, Luke Mifsud, 171, 171, Yannick Grek, 172, 172, Camilleri Gabriel, 173, 173, Gabriel Mikallef, 174, 174, huwa Paċ Christopher. Wissanna l-175 li huwa Kassar Julian, 175. 176, 176 huwa Vella Samuel. 177, 177 huwa Liam Karabot. 178, 178 huwa Jake Magro. 179, 179 huwa Luca Bujeya. 180, 180 huwa Isaac Borch. Għandna l-aħħar tlieta li huma il-181, 181 Dalli Matthias James. 182, 182 huwa Jake Zammit. 183, 183 Zak Sant. Dik kienet il-Polza għadħul fl-ewwel sena sekondarja ta' Subien, il-Polza tal-Għażla, li skondina l-Polza mbagħad intom tażlu l-għażla tal-iskola li tixtiequ. Minn dawk l-ismijiet mill-Iskejjel li semmejna fil-bidu li huma St. Albert, San Luigi, De La Salle, St. Dominic Savio, St. Elias, St. Michael u Stella Maris. Naħseb id-domanda li tixtiequ tkunu tafu issa tajna nafu r-riżultat tal-Polza hija kemm hemm postijiet f'kull waħda minn dawn l-iskejjel. Dana dwar dan ninfurmawkom intellaw il-lista ta' kemm għandna postijiet f'kull skola jumejn qabel l-għażla tal-iskola. Tajduli għaliex ma taqbdux u-tellawha. Ngħidilkom għaliex għandna ħafna xogħol, għandna ħafna polots li għad irridu ntellaw u għal kull polza tirrikjedi ħafna xogħol ta' preparazzjoni. Però ma naqtalkomx qabel min jixtieq jaqta' l-kurzità minn issa jista' jiċċekkja kemm waħda mill-listi li tellajna fuq il-website fil-paġna tal-Iskejjel tal-Knisja knisja.mt waħda mill-listi li tellajna huma kemm kellna applikanti tal-ewwel kriterju, ġifieri mid-djar tal-Knisja, tal-aħwa, tal-impjegati, u dawn il-listi għajnihom skola. Għalhekk jekk wieħed jixtieq ikollu idea kemm hemm postijiet f'kull skola, kull ma jrid jagħmel hija jara din il-lista, jara t-total ta' kemm diġà postijiet huma okkupati u jqabbel n-numru tal-postijiet li aħna ddikjarajna fuq ir-regolamenti. Kemm hemm postijiet f'kull skola. Ikollna xi ftit varjazzjoni ċkejkna minħabba il-każijiet serji li qed iridu ntellaw. Imma l-bqija nkunu viċin ħafna tan-numru li qed irridu nippubblikaw. Aħna għalhekk ġifieri dwar id-dħul fl-iskejjel tal-Subien fil-Form 1 niltaqgħu magħkom f'Mejju meta nagħmlu jekk il-bambin irid l-għażla tal-iskola bit-trasmissjoni oħra u intom tkunu tistgħu tirrispondu għat-telefonati tagħna u
u tajdunna x'inhi l-għażla tagħkom. Sa dakinhar nittamaw li l-Iskejjel jipprovdukom bl-informazzjoni li intom għandkom bżonn. Dejjem tistgħu iċċemplunna fuq 2999-0224 tajjeb mis-7:30 sa 3:30 ħalli nżommu daqsxejn is-sanità wkoll ma nintilfux f'ħafna xogħol għax għandna ħafna xogħol, però nagħmlu mill-aħjar minn tagħna sabiex inwieġbu għat-telefonati tagħkom. Tistgħu wkoll tibatunna emails at admissions@maltadiocese.org. Nirringrazzja għal dawk li għenuna biex nagħmlu din it-trasmissjoni, nirringrazzja lil Media, l-Uffiċċju tal-Komunikazzjoni tal-Kurja, lit-tim tal-Admissions u lin-Nutar Robert Aquilina li assistina f'dan ix-xogħol. Nawguralkom il-kol mhux biss ġurnata sabiħa ma daw il-ġranet qaddisa tal-ġimgħa mqazza li tiċċelebrawhom il-kol kif xira wkoll għalkemm id-djar tagħna wkoll nkunu viċin ukoll tal-mulej. Nawguralkom minn qalbi. Nsellmilkom.